Bormla tiddomina fil-port il-kbir u terbaħ ir-regatta tradizzjonali ta' jum il-Vittorja għal 21 darba fl-istorja tal-klabb. Dan wara l-ħamis wara nofsinhar ittellet mill-ġdid ir-regatta ta' jum il-Vittorja li saret wara nuqqas ta' sena minħabba l-pandemija. Id-distrett ta' Bormla iddomina il-port il-kbir hekk kif rebaħ kategorija A u anke B. Fil-kategorija A dik tal-Open, Bormla ġiet l-ewwel hekk kif ġabu 66 punt. Wara fit-tieni u fit-tielet post ġew id-distretti tal-Isla u l-Birgu rispettivament. F'kategorija B, Bormla mill-ġdid ġew fl-ewwel post hekk kif ġabu 68 punt. Fit-tieni u fit-tielet post ġew l-Isla u l-Birgu rispettivament. It-tiġrija tan-nisa intrebħet mill-Birgu. Waqt din ir-regatta spikkat b'mod ewlieni l-aħħar tellieqa ta' kategorija A fejn il-klabs ta' Bormla u l-Isla baqgħu jissiltu sal-aħħar għax-xild prinċipali. Bormla jibqgħu jaqtfu, Bormla dwel interessanti, pruwa bejn id-dajsa ta' berba ta' Bormla u danki dik tal-Isla. Ħanaraw min se jidħol u jerbaħ ix-xild bejnietom, min jidħol l-ewwel jerbaħ ix-xild ta' jum il-Vittorja tas-sena 2022 Bormla tieni l-Isla, l-Isla se jkollna bżonn żgur il-photo finish jidher li Bormla tal-ewwel, jidher li Bormla ħadet l-ewwel, jidher li Bormla daħlet l-ewwel. Ftit wara li ntemmu it-tliela u ġie konfermat li l-klabb ta' Bormla rebaħ iż-żewġ kategoriji, One News tkellem mal-President tad-Distrett ta' Bormla, Evan Buttigieg. Mal-mikrofonu ta' One News, Buttigieg esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat importanti. Riżultat li wasal wara jiem u xhur ta' taħriġ. Sodisfazzjon għall-inqas għax-xogħol li nkunu qed nagħmlu. Kategorija B għalkemm sal-aħħar kienet baqgħet missierta wkoll, imma ma kienx dik il-pressjoni li kellna fil-kategorija B mhux daqs tal-A. Tal-A nista' ngħidlek kemm li mmexxi dal-klabb din naħseb kienet l-ar waħda tiegħi għax leġitament li qabduni fiha kienu eżaġerati, kienet regatta sabiħa, kombattuta, distretti kollha ħadu tqasmu ħafna l-palijiet tajjeb u fl-aħħar mill-aħħar kellna nkunu aħna rebbieħa. Preżenti għall-logħġa tat-trofej, il-medalji u l-palji kien hemm il-Ministru responsabbli mill-isport, Clifton Grima.